Allura x'aktarx l-ewwel biċċa xogħol tagħna m'għandix tkun waħda kbira ħafna. M'għandix tkun xi xogħol rivoluzzjonarju. Ma xi ħaġa ċkejkna. Identifikaw il-mistoqsijiet li jriduna inwieġbu n-nies. Jekk irnexxina nagħmlu dan, nemmen li risposti tagħna skont il-valuri Ewropej ta' solidarjetà bejn in-nazzjonijiet u l-ġnus, ta' unjoni ta' solidarjetà soċjali li tieħu ħsieb li toħloq il-ġid u twaslu fl-irkejjen fejn l-aktar li hemm bżonn, mek jistgħu jkunu risposti tajbin. Risposti kontra populiżmu ta' min dil-laqda irid jkissirha. U l-valuri li jmexxuna mhumiex il-valuri ta' unjoni ekonomika biss, jew unjoni soċjali biss, imma ta' unjoni fejn tkun mifruda, fejn ir-risposta qed jagħtu dawn in-nies hija waħda egoistika li twieġeb għal ftit u mhux unjoni miftuħa l kulħadd.